Nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza, grazzi tal-feedback illi kellna fuq il-programm tal-ġimgħa l-oħra li kien jibes ħafna tqil, ħafna emozjonanti immens dwar AJ, insellem il-ġenituri tiegħu li għaġobhom jiġu f'dan il-programm. Grazzi li segwejtu. Illum programm naqra iktar leġġer, imma programm illi se nagħtu wkoll il-kuraġġ. Illum għandi miegħi żgħażagħ illi Patricia Darmanin li għandha 67 sena, sa ngħidilkom ara, daw żgħażagħ għalija 67 sena, għandna lin-nanna tas-sena li għaddiet tal-2025 il-Rosa Xone, proset Rosa ma kontx fraħtlek, u Lourdes Zammit li hemmnu jew le għandha 60 sena tidher ta' jiena daqsi għalija. U għanna li Vangaffiera li mhux anzjan sewwa. Imma jiena dawn il-persuni kont iltqajt magħhom għaliex jimmudellaw u impressjonajt ruħi l-eleganza tagħhom, il-kuraġġ tagħhom, l-enerġija li jiena ngħid għalija kull fejn nista' npoġġi bil-qiegħda daw għaddejjin u jilbsu u klassi sħiħa ġifri eleganza kbira. Ħanibda biż-nanna tas-sena sewwa bix-xieraq Rose. L-aħħar li rajtek konna tkellimna fuq il-mibki raġel tiegħek li kien jaħdem hawnhekk ix-xandir imma llum l-istorja iktar dwarek proset illi ingħatajt dan l-onur tan-nanna tas-sena rajtek fuq diversi programmi u bix-xieraq u llum ġejtni bil-kuruna. Rose, għalaqt din il-ġimgħa alla jbierek 83 sena. Il-mulej jibirkek jiena rajtek għax inti taf tħid u tmur tassisti biex tgħin il-modelli u tħitilhom jekk jien naf imur lilhom xi żieb jew. Imma l-enerġija li għad għandek x'inhu s-sigriet, Rose? Kif jirnexxielek u għadek ġej mill-Italja ma taqtax qalbek, jekk ikun il-maltemp tiġi xorta, inkredibbli. Minn fejn ġiba din l-enerġija, Rose? Hekk tibqa' id-dar torqod. Biex ikollok is-saħħa toħroġ, tagħmilha mal-ħbieb. Kazu bħal nar il-ħadd jiena ma kienx tem sabiħ. Mort il-ħom nara ġiex anzjani. Mbagħad tlajt minn hemm tlajt nimpiri, mort nara waħda spiċċajt rajt erba'. Arat jiena il-martemp ma noħroġ. Illum għall-ewwel tajt qalbi, imma mbagħad għamilt li kuraġġ biex niġi. Imma interessanti li inti mbagħad li fis-sajf tmur tow mhux hekk. Immur il-pool mit-8 sad-9, mit-2 sal-ġimgħa u ssibtu l-ħadd imur il-baħar. Inkredibbli, kif tlaħħaq xorta, ġifri inti għandek familja kbira u tlaħħaq magħhom ukoll, tmur tajn fejn ikun hemm bżonn, fil-fatt inti żżur l-anzjani li jħossuhom waħedhom mhux hekk. Għaliex tagħmilha din? Għax hekk inħossni ngħid jiena avolja jien anzjana, ma nħossib l-anzjani forsi adapitada jiġu jaraw lili. U mmur id-day center it-triq tiegħi. U tmur day center biex tgħinhom mhux biex tieħu servizz inti? Le, jiena propjament inkun qiegħda magħhom. Nilab it-tombla, minn jekk jgħiduli nagħmilhom daqsxejn l-ilma fit-tazza u jew ikun hemm xi waħda noħodha t-toilet. Għax minsa qegħdin tnejn biss helpers minn ma jiflaħx minn waqt. Tassistihom. Inkredibbli ma jiena nammirak, ġifieri l-aħħar li rajtek attiva jiena kienu qabduk biex tgħin il-modelli biex tħitilhom u tgħinhom jilbsu mbagħad anke pett kienet hekk ukoll. L-enerġija tiegħek sa tgħid fuq saqajk. U b'enerġija kbira, impoġġejt bil-qeda u bil-wieqfa tiġrilem, tiġrilaw. Dik veru bis-serjetà ta' Jien qed noqgħod bil-qeda qed naħossni xieħa, ma rrid dejjem nagħti anke l-Italja. Għattilhom intom tmorru x-xogħol ħalluni kwieta. Naqbad it-triq bl-istess triq sija mixi mur nara l-kuġinijiet tar-raġel waħda l-oħra. Ma tiqafx ma noqgħodx bil-qeda jien. U dejjem tittara fejn se tmur. Illum qabadni attak tal-ġenna x'inhu rrid timmur għand il-hairdresser ma għamilt xejn isniġ barra d-dar. Biex ma għamilt xejn qed naħdimta. X'għamilt pupa. Għax inti mbagħad tħejt ukoll u x'hekk. Inħejt u naħdem in-knitting u ganċ u ganatel u kollox. U kollox. U tlaħħaq xorta u allura inti il-ġurnata dejjem tittara x'ħad tagħmel ġimgħa sħiħa. Ija, fil-ħodu mhux dejjem nagħmel il-faċendi u perkaż il-sibt jiġina tfuli, bat nagħmel xi ħaġa żgħira u rrid insejjer kuljum. Xejdu li waħdek ma xorta rrid nikol fil-ħodu fil-għaxija. U mitli tal-hemm bil-qeda nara t-television rrid naħdem għax hekk nara t-television ma nagħmel xejn norqod. Torqod. Interessanti li modellar milekx ħafna li bdejtu inti u Alla jbirek ġejt onorata bin-nanna tas-sena x'ħajrek biex tmur timmodella wkoll. Darba mort konna barbecue, Ivan kien ilu sentejja li jien ma nistax għax dejjem bit-tfal jien jorqdu jqumu miegħi. U ma daqat, għal-essa rrit namela jien. 2022, batalija laqas kont naf, għalit l-Imperial. Mort l-Imperial,
Kont sib il-Patricia, għadni għamel kuraċ. Kont immodellajt ma' Lourdes, kien hemm xi buħra. U kienet għalt li sanajdlek jien toqgħodx taqta' qalbek, toqgħodx taqta' qalbek. U għamlet li kuraġġ u bqajna d-dejjin. U inti fil-fatt illum daw saru ħbib tiegħek ukoll. U isom ħuti. Alla jbirek. Patricia, inti għax qed imur skont l-età wkoll. Jiena illum staqsejtek kemm għandek żmien, ma rridx nemmen ħanejt il-verità. Inti għandek 67. Ma nistax ġifri nemmen kif għandek volja m'intix kbira, ma Alla jbirek dik l-eleganza. Il-mod kif tilbes, kif tagħmel l-irtok, u kol rajtek wara l-kwinti mal-modelli t-dirġjom u tgħinhom. Muridu ngħidu li inti wkoll fil-familja għandek tifel li qiegħed fix-xena tal-immodellar ukoll. Imma il-preċiżjoni kif iżżomm lilek innifsek, niftakar xarek żammejtu b'xiex isa netting biex ma tħarbax in-nokli, il-make-up pinna, jiena veru nammiraka, jiena danu il-mod kif iżżomm ruħek dejjem kontek jew tgħinek ħafna biex inti llum tibqa' friska, tibqa' d-dejja. Le ifimni, il-moda u daw l-affarijiet li paspeċi you look for them, jina ngħid it's in our blood, għax kifett inti, għandi anka fil-familja. U li livani li nafu, meta daħħalt it-tifla l-ewwel darba ta' sena u nofs, illum għandha 28. Laħu kellek tafu. Ili nafu sen. U minn hemm iktar tħajjart li nibqa' dejja ġifieri bit-tifla dak iż-żmien, all right. Ma jiena dejjem kont. U inti għandek 4 tfal. Għandi 4, għandi 4. 3 subien u xek. Tifla żgħira. U nanna wkoll immaġina. Nanna ta' 2 ukoll. Alla jbirkek. Ġifieri minn dejjem kont inħobba l-moda u minn dejjem kont għax kont żgħira ġifieri u ngħid kont inħejt għaliex illum nippreferi mmur window shopping. U tixtri. U diva. Kont inħejt, ġifieri minn dejjem kont inħobba l-moda. U meta tħalt f'di ħanejdilha l-organizzazzjoni ta' li missejt iktar fil-viċin il-modellar u speċjalment mbagħad bdejt backstage ngħin il-livan għax għall-bidu hemm bdejtin. Bdejt backstage ngħin il-livan. Però inti għandek fil-familja wkoll, ġifieri inti ħin kollu tara imdaħla sew fil-din ix-xena tal-immodellar. Għalhekk ifhimni tkun parti minnek ukoll, tkun tħobba mill-bidunet. Imma mbagħad daw l-affarijiet kabruni iktar u ġeluni iktar nieħu pjaċir. U t-tifel jitolbok pari li għandek involut fi din ix-xena ġieli jitolbok. Iva, ifhimni. Jien antihom wkoll. It-tifel jismu Alan Darmani. Jien antihom wkoll. Palma ġieli nagħtu pariri lil-livan ukoll. Why not? Da biex ittejjeb, mhux biex tmaqdaru hekk. Però ma tarax li inti differenti u anka Lourdes u anka Rose. Jiena ġieli nara nis fuq il-50 jew fuq l-40 u ma jidrux politi u eleganti daqskom, jiena wkoll nħossni ferm inqas minnkom għax il-mod kif iżommu ruħkom hija vera ammirevoli. Mhux qed ngħidilek għax qegħdin fuq kuxjenza ta' jew fuq televiżjoni. Il-mod kif iżomma, jiġifieri inti kemm importanti għalik illi qabel toħroġ tkun eleganti kif qed naraw illum, inti dejjem hekk tkun tilbes, inti dejjem Iva, infatti jiena kemm meta nkun backstage ngħin, xorta rrid imur pulit. Għax inħoss li meta inti ejja ngħidu ġurnata normali li forsi paspeċi se tmur tixtri u issajjar, jien xorta rrid nirranġa xari, mhux se noqgħod nagħmel make-up u hekk, imma xorta m'iniex se naqbad. Ġifieri ejja ngħidu hekk, m'intix se tmur ġoħan tal-merġa jew supermarket u tmur b'xi tracksuit inti. Iva, komdità iva. Imma meta jkolli speċjalment xi attività, tant I look forward for it, li nibda ngħid tara mela hemmhekk nilbes dik il-libsa. Jew nilbes u jekk nara li dik il-libsa pereżempju le tara nisejra nixtri. Biex jista' jkun vera kif xaqtina. Anke pereżempju meta nkun mistiedna tiġ, inhu pjaċir. Fil-fatt rajt ir-ritratti tiegħek. Bellezza u u nibda ngħid, ġifieri tiġ inti dejjem tkun jew forsi taf jekk ikun tal-familja, jew nkella meta tirċivi l-invit dejjem hemm dak iż-żmien.
irrid inkun naf li għandi l-libsa, li ma libsa se nilbes, li ma zarbun se jkolli ma. U jekk ma jkollix imur nixtri. U naf kemm il-familja tiegħek tirrispettak għalhekk ukoll. Le ħafna, u jfimni, meta inti żżomm ruħek hekk ma jfissirx ifimni li m'hemmx l-ups and downs saw m'hemmx affarijiet li kultant ituk daqqa u jitfawk vera l-isfel. U meta ngħid jitfawk vera l-isfel, Imma pa speċi li sfortunatament ħallejna s-sena naqra b'daqqa kera. Imma dik kienet parti li it kept me strong li nuri, għax forsi min jarak jgħidu, dajem pulita, dajem mek manda xej problemi, le, hemm ikunu. Ma di hija parti li iżommok strong jekk mhux għalik biss anki għal-familja. Li nurijom li, jina, we must keep going, id-dinja tibqa' dejja, u li parti li żżomm ruħek għandek kemm għandek età, u inti meta iktar ma tikber, iktar se jkun hemm ngħidu għajma law, tikkmix. Ma ngħidlek. Illum hawn affarijiet li jgħinuk li telibhom dawn l-affarijiet. Proset. U jiena nħoss li dik hija parti li nżomm ruħi hekk, mhux għalija biss. Parti il-maġġoranza għalija, għax inti how you feel importanti, inti titħossok hekk. Inutli noqgħod ngħid il xi ħadd li u ilbes u biddel u ma jkunx iħobb. Inutli. Tipprova x'aka kontestanti oħra, nipprova nagħmluhom il-kuraġġ aka backstage, qed tifhem ħirġien hemmhekk narhom li huma puliti, imma mbagħad aka min qed jgħix miegħek. Ittieħ dak il-feeling li inti you are okay, you must be okay. Lourdes, inti wkoll veru żagħżugħa nara, kiena meta rajtek ukoll għad l-aħwa dik hemm iż-żomma, però mbagħad meta tkellimna, Lourdes kellha ħajja diffiċli, inti kont qed tgħidi li fil-passat kont għadek żgħira ta' 28 sena, diġà kont qiegħda waħdek, ġifieri inti u trabbi l-tfal, għaddejt minn ħafna, però Alla jbierek għaddew da snin kollha u bqajt iżomma ħafna. Imma inti għadlek hemm batejt. Batejt imma kont fortunata fl-istess ħin għax dejjem kelli l-backing tal-familja. U il-modellar għajni wkoll. Għax kif qalet Pet, xi ħaġa li tkun ġo fik, fordini niftakarni żgħira, jekk imorru nixtru u għammi trid tixtri li xi ħaġa kont ngħidha le mhux dik irrid, fordini vera tkun the latest. U jien trabbejt l-Awstralja wkoll, forsi dak li jkun jgħid li ħabba. Ġejt ta' xi 14 li Malta. Kelli 14-il sena. Vordiri minn dejjem kienet ġo fija, imma kont nisti ħafna u apparti milli għaddejt, isek titlef li lek innifsek, vordiri titlef ċertu konfidenza fik innifsek biex temmen fik innifsek, u waqti kienet ħadet sem mivan, u għalli jehu sem, għattila nishti, għattila majna vera nisti. Fil-fatti meta tħalt l-ewwel darba kien f'Novembru 2000, u għaskont mort il-laqa, mort għal-rehearsals. Ġifiri inti kont iktar differenti minn Lourdes li qed nara llum? Iżjek xorta mistħija, imma iżjek konfidenti. U minn dejjem kont inħobb inżomma, vordiri mhux ħan nilbislek ħafna kuluri jew kif qalet Pet, jekk ħan noħroġ irrid li nkun, eżempju, mhux full make-up u affarietek, imma nkun pulita. Fil-fatt taqblu ħafna intom it-tlieta, u vera, taqblu sew. Imma kemm taħseb illi huwa importanti li bniedem mhux jilbes kif ġiġi jew inkella għal-ħajja in ġenerali, għal-konfidenza tiegħek biex inti temmen iktar fik innifsek, kemm enuk dawn l-affarijiet? ħafna tejnek ħafna, vordiri jina nkammur ix-xogħol, dejjem immur pulita, vordiri kien hemm waħda qalt li imma kemm tilbes pulit, xejn speċjali, imma anka jekk inti tkun taf iddawwar il-ħwejjeġ. U hekk, vordiri m'hemmx fejn jkollok xi gwarderoba mimlija ħwejjeġ, tkun taf iddawwar u hekk. Vordiri anka x-xogħol ma mhux bil-make-up. Ħan saqsikom xi ħaġa. Mela jiena llum għandi 48, niftakar meta kont iżgħar, kont xi ħadd jgħid li għandu biss fuq l-40 u kont ngħid kemm hu kbir. Issa llum qed noqgħod attenta ħafna
u ma ngħid xejn għax jiena 12 sena oħra ikun anzjana sewwa. Dal-ħafna kliem għax anzjana, 60 sena l-fuq anzjana u fil-verità mhijiex reali għax kif tħossok u kif iġġib ruħek. Jinġi li rajt nies tal-età tiegħi jew iżgħar illi għax ma jżommujiex jew għax ikun ġralhom xi ħaġa wkoll fil-ħajja tagħhom, diġà jidhru kbar, anke l-ġilda tkun diġà qed turi li wieħed għadda minn kedda. Kemm idejqukom dal-kliem fuq intom taċċettaw li intom anzjani jew inkella taċċetta? Ma ddejqekx? Le, laqas xejn, għax l-ewwel ħaġa li ngħid, nirringrazzja l-Alla li jien anzjana u li jien nanna għax kieku ma kellix iż-żmien u dan. U ma minnix forsi iż-żmien kieku ma minnix dak li jien għallum. Tirringrazzja l-Alla kull ħin u kull moment, kull ġurnata. U mbagħad meta ssir anzjana, jiena kelma għax issa bdinni anzjana xieħa. Ma ddejjaqnix, għax hija kelma Maltija, kelma sabiħa. U inti Rose? Jiena ngħidu minna nirringrazzja l-mulej li wasalt sew għax mhux tal-li nanna bużnanna. U ngħid ir-raġel tiegħi ma kellux ix-xort jasal sew. Eżatt, għax inti mitlek l-ewwel raġel u mbagħad mitlek it-tieni raġel. Illum għalaq 16 sena t-tieni raġel. Estrina, għax miskina għaddejt minn żewġ imwiet tal-irġiel tiegħek. Ma xorta bqajt għaddejja u bit-tfal, wassalhom id-drama, wassalhom lem dejjem niġri bihom. Dejjem għaddejja. U Lourdes? Jiena, to be honest, meta kont sena laq 50 ma stajtx naċċetta. Ġifieri inti ħassejta. Ma nistax nispjega x'kont inħoss. Ġerament iħossu meta ħajal u 40. U ħija kien jgħidli ma grazzja l-Alla wasalt saw. Għaw mina qas wasal sa dik l-età. Ġinti kelma meta xi ħadd jindirizzak li ġifieri ma ħsibx li jindunaw meta jarawkom ħankun onesta. Imma jekk xi ħadd jirrimarka x'int anzjana kif tħossu? L-lum il-ġurnata le. L-lum il-ġurnata nigrazzja kull ġurnata hija bonus. Ġarna fil-familja tlifna xi ħadd kien għadu żgħir. All of a sudden, Isa sajjetta fil-Bnazzi. Kellu fuq l-40 u għatli. Kellu 41 sena. U ngħid iklim li kien jgħid li hija, grazzi għall li hawn min ma wasal sa dik l-età. Kultant trid tgħaddi minn l-esperjenza biex tindura kemm inti tkun fortunata fil-ħajja. Iva, naħseb dawn in-nisa, dawn il-persuni kollha fil-karriera twila tiegħek, naħseb għalmuk ħafna jibirkuk dawn in-nies għax dawn l-lumu apparti mill-familja tiegħek min jaf kemm jispirawk. Marija, u anki meta nisma'hom jitkellmu l-ewwel nett inti għat li huma parti mill-familja tiegħek. Jiena pubblikament ngħidilhom thank you, pereżempju, għaliex daw dejjem hemmhekk kull show li jkolli xahar wara xahar u qegħdin hemmhekk miegħi. Alright, ġifieri verament thank you, verament ngħidilkom pubblikament. U għandhom l-esperjenza. Alright, imma parti hekk għandhom ħafna esperjenza, però kif bdew jitkellmu huma, għalkemm qed jikbru, però xorta waħda jħossuhom li minn ġew għadhom żgħażagħ. Alright, illi dana kemm hu ħajjina, ekkat, pereżempju, meta kont qed nismakom nitkellmu, qatt mank meta jien ikolli 60, 8 snin oħra, meta jkun daqs Rose, meta jkun daqs Patricia, nibqa' bħalhom, nibqa' dejjem inżomm ruħi, nibqa' hemmhekk, alright? Ġifieri tibqa' ħaj. Għax kif tajt int Marija, hawn nies li huma daqsi u miżar minni li tajt ma doffi dik għandhom dik l-età biss kemm jidhru jisom wis. Però għalhekk illum qed isir dal-programm biex nagħtu l-kuraġġ li meta inti anke għalita Patricia fil-fatt issa illi meta tkun għaddej minn ċertu sfidi importanti li ma tintelaq, xux vera Lourdes? Ħafna. Jiena meta kont għaddejja minn żmien ħażin, kien hemm ħabiba tiegħi qalti li bl-Ingliż. Qalt li once you feel sorry for yourself, you've had it. Għaġġili kien hemm ġranet li ma kellix xabtit noħroġ mis-sodda ngħid id-dritt. Imma kont ngħid l-ewwel kelli tfal għadhom żgħar. Kont inqum, ninħassel, naħsel xari u nbiddel bordili u nibda l-ġurnata.
Ġifiri, għalek dan hu l-messaġġ li rridu nwasslu hemm barra li ta' anka qalbek jekk qatt. għaddej minn ħafna żmien ħażin, Ġiet mura mel tiġġieled. xarek, għamel il-make-up hekk kien raġel, mhux vera Evan. Ekku, importanti, importanti ħafna li dejjem tħossok li inti tajjeb. Yeah, exactly. Għara ġifiri li inti tħossok tajjeb u trid minn hemmhekk, kien hekk dejjem ngħidilhom anke fil-live videos li nagħmel u hekk li l-ħajja vera hija jibsa, però mbagħad ovvjament inti trid tkun bastun li trid iżomm miegħu u trid tqum minn hemmhekk. U dan il-programm naseb illum ħareġ mhux biss isbuħija ta' daw in-nies, però wkoll ħareġ dal-appell biex nagħmlu kuraġġ tal-spettaturi tagħna. Rose, inħallu wkoll fidejk, messaġġ lil dawk, inti għandek 83 sena. Armla darbtej, għax metulek ġifri batejt, inti mistax tgħid kellek ħajja kollha wartu żgħar, batejt. Ħafna Imma batejt. u ħafna tfal u neputijiet u tgħinhom u tassistihom u taqtax qalbek, tgħin l-anzjani, tgħin il-kull min jiġi bżonnok tmur tajnu. Messaġġ il dawk li forsi u żar minnek, jew għandhom l-età tiegħek. U daw intelqu qegħdin id-daru ishom ma jridu jafu b'xejn. Jaqblilhom iqumu minn fejn huma. Kemm il-darba jgħidu l-Ivan għamlinna xi ħaġa ma jiġux, għax ma jqumux minn hemm u jiġu magħna. Għandna nieħdu pjaċir meta mmorru ma' Ivan. Nitella t-tombla, nilabu t-tombla, niklu xi ħaġa tajba, noqogħdu nisnu, għax hekk ma jkunx hemm sfin. Ngħidlu mela m'inhiex ġejja, inħobb nisfen anke mort l-Italja, fik l-aħħar tas-sena imma tilhom ejja, alzati, ballar. U sfintlu inti ġifieri. ċajta sfinnix, għamilna sazzatejta fil-ħodu. Ukoll. Imma ġodar Ma xorġ da sassatejta fil-ħodu ħafna ta'. Imma bat fil-ħodu qomna biex immorru għand it-tifla l-oħra. Għamilna nofs il-lejant l-oħra. Bet, nħalli fidejk ukoll messaġġ il dawk inti għandek 67 Alla jbirek biex ma jintelqux. Inti wkoll kulħadd għandek sfidi, ma jfissirx m'għandekx problemi. Għal dawk illi forsi qataw qalbhom il-ħajja u qataw qalbhom minnhom infushom. Lek, palma etlek, infatti, meta kont għaddejja u għadna ġifiri għaddejjin, l-Ivan għattilkom il-darba, meta mmur, issa kix immurx backstage, jew nipparteċipa fil-kontest li kollu għadni kif anki erbaħt Mrs. Christmas, Proset. għax mbagħad spiċċajt li tanna nit spiċċawlu Ivan u dawk erbaħtom jiena. Allura mbagħad jgħidli ejjidħol mal-Mrs. Nejlu why not? I mean, ikolli il-support tal-familja, x-l-ewel ma nsaqsi lilhom. Dawk iżommuni li meta mmur hemmhekk, onestament Marija, meta mmur hemmhekk ninsa id-dinja ta' barra. Issa tgħidli tajjeb li tkun għaddejja minn ċertu perjodu, xorta meta tmur se jkun hemm ħin u żmien li se tiftakar. Imma dak il-momenti li jiena qed ngħix hemmhekk u qed ninsa naqra mill-affarijiet u qed nieħu pjaċir għax hemmhekk qed inżomm ruħi, qed nieħu pjaċir nejn il-ħadd ieħor kien kun backstage, qed nipparteċipa mort lesta għamilt ċertu affarijiet tal-qalbi. Għaliex le ma nibqgħux hekk tibqa' għaddejja l-ħajja. Tibqa' għaddejja u tkun iktar jiena nħoss li iktar tissudani biex ngħid jekk hemm xi affarijiet oħrajn ikbar għar lesta issa unkun lesta dak iż-żmien. Patricia, Rosa Xone, Lourdes, grazzi Ivan, il-ħin jaħrab għattilkom, Jaħrab, għafżajtkom. Grazzi immens li ġejtu vera minn qalbi, grazzi lil Marko Spiteri, direttur u l-kameramen ta' hawnhekk il-Stephen u l-Paul, grazzi lil dawk li qegħdin fil-kamera tal-kontroll, il-Sera u l-Leslie Galja, kont se ngħidu bil-laqam imma jajle u xejn. U grazzi li kontu magħna, segwu Kuxjenza fuq Facebook u anke Instagram. Nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.